Insemmilkom nilqakom għal-programm News.mt. Il-ġimgħa li għaddiet kienet waħda li fiha tnediet il-kampanja elettorali. Forsi l-aktar illi spikkaw kienu diversi inizjattivi mħabbra f'diversi oqsma. Naraw. Verament Malta hija ottimista. Ringrazzjak. It-tieni ġimgħa ta' Marzu kienet ġimgħa li rat il-bidu ta' kampanja għal elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Iżda kienet ukoll ġimgħa ta' ġrajiet sbieħ għal pajjiżna. Dan grazzi għal aħbarijiet li wassu mingħajr mistennija, kif ukoll għadd ta' inizjattivi li jittieħdu mill-Gvern. Forsi l-iktar li spikka kien l-eluq tal-Power Station tal-Marsa wara 27 sena ta' wedi. Iżda daqstant ieħor kien importanti ir-rapport ta' Standard & Poor's li fih qolla ir-rating tal-Ena Malta. Tina li soddisfazzjoni enormi. Illi l-ikbar problema li kellna sentejn ilu llum il-ġurnata irnexxilna nagħmlu turnaround u rnexxilna bl-iktar mod illi jista' jaraħ kulħadd dawarnija f'opportunità li toħloq ix-xogħol u f'opportunità li ħad toħloq aktar xogħol. Fil-qasam edukattiv tħabbret l-implementazzjoni ta' waħda mill-wedi ewlenin li l-Partit Laburista kellu fil-manifest elettorali. Karba ta' ħafna snin mill-allima li jixtiequ jibqgħu jipprogressaw fil-karriera tagħhom fl-aħħar instemet. Il-Gvern se jkun itaħaddem miżura li permezz tagħha għalliema li jkunu jridu jispeċjalizzaw jingħataw sena leave biħlas. L-allima u l-edukaturi tagħna se twassal fis-sens li ħajkollhom l-opportunitajiet iktar jew forsi iktar faċli għalihom illi javvanzaw fl-istudji tagħhom. U anke jagħmlu studji illi ikunu jistgħu mbagħad jirriflettu anke fit-tagħlim illi jkunu qed jagħmlu l-itfal ovvjament fil-iskejjel tagħna. Is-sistema ta' sabatik qatt ma kien hemm messaġġ għax li kien hemm unpaid leave. Unpaid leave kien hemm iva opportunitajiet u għadhom jeżistu se jibqgħu jeżistu, ġifieri wieħed jista' jieħu leave fit-tul mhux imħallas illi wieħed ikun jista' jagħmel studju matulu. Din mhijiex l-uniku inizjattiva fl-edukazzjoni. Miżuri oħra ttieħdu fl-aħħar xhur u wħud diġà jinħassu fost it-tfal. Bħal 50,000 ktib mixtrija libreriji tal-iskejjel, dan brabta mal-istrateġija kontra l-litterizmu. Fl-istrateġija aħna kellna l-fuq minn 100 policy action li daw kienu miri u proġetti li aħna nikkalkolaw li għandna mal-80% tagħhom li qed jiġu fil-proċess li jiġu implementati. Kienet ukoll il-ġimgħa fejn kienet immarkata l-kisba kbira li se jagħmel pajjiżna fil-11 ta' April. Avvanz ieħor fil-qasam ta' drittijiet meta żgħażagħ ta' 16-il sena se jivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Iż-żgħażagħ li qegħdin jarawna ta' 16 ta' 17 manka lill-ġenituri tagħhom. Ngħidulhom għamlulhom kuraġġ, jivvutaw il-min iridu, lil liema partit iridu, besides the point. Imma rridu nagħmlu kuraġġ lil dawn iż-żgħażagħ biex fi 11 ta' April joħorġu u juru lill-Ewropa kollha x'tip ta' drittijiet f'dan il-pajjiż progressiv kapaċi nagħtu. U jidher li diġà hemm żgħażagħ li huma impenjati li jilqgħu l-appell tal-Prim Ministru. Jien ħa nivvota żgur 100% x'naħseb li importanti ħafna li nesprimu l-opinjonijiet tagħna f'dan l-elezzjoni li ġejjin. Bħala żagħżugħ jiena se nkun qed nivvota iva ġodin l-elezzjoni. Iva jien ħa nivvota għax naħseb illi jiena matura biżżejjed biex nagħti s-sem tiegħi lis-soċjetà. Fil-lokalità tiegħi mhux se jkun hemm l-elezzjonijiet, però għalkemm mhux se jkun hemm l-elezzjonijiet naqbel iva u li kieku kelli ċans iva kont nivvota. Dritt ieħor li kien ilu mistenni u li daħal uffiċjalment fis-seħħ din il-ġimgħa kien dak biex membri ta' korpi dixxiplinati jissieħbu f'union. Hija xi ħaġa pożittiva di li jkollna union issa ma min nitkellmu hija żgur xi ħaġa pożittiva. Għandna struttura issa għandna minn fejn nibdew meta jkun hemm il-ħtieġa. Li qed nara bħala forcing hija li ħajkonna iktar drittijiet li nsemgħu iktar leħinna peress li aħna dipartiment żgħir. U ċertu affarijiet bħal friendly measures u drittijiet tagħna bħala firefighters naħseb ħajġu istimati iktar. Opportunity ġodda ħajiftħulna bibien fejn aħna nistgħu nresqu l-menti tagħna u anke l-ħsibijiet tagħna biex il-kolb tagħna peress li huwa kolb mhux daqshekk kbir fejn jkompli jiffjorixxi. Mid-drittijiet li sezzjonijiet differenti tas-soċjetà lura għall-ekonomija. Ekonomija li qed tikseb ir-riżultati li donnu l-Gvern mhux lest li jisriħ fuqhom biss
u għalhekk it-tnedija ta' Trade Malta se tgħin lin-negozji Maltin jimirħu lil minn xtutna. Dawk il-businesses li waslu fis-stat fejn jixtiequ jesploraw il-possibilità li jagħmlu negozju barra minn Malta, però forsi m'għandhomx ir-riżorsi, m'għandhomx il-know-how, m'għandhomx l-esperjenza. Jistgħu jiġu Trade Malta, Trade Malta ħadd issapportihom billi nagħmlu trade missions f'pajjiżi ġodda jew pajjiżi li diġà għandna negozju magħhom però li nistgħu inkabru dak in-negozju billi nagħtuhom pariri ta' kif jista' dan isir bl-aħjar mod possibbli. Dik li għaddiet ma kienx ġimgħa iżolata. Bħala pajjiżna kellu diversi fl-aħħar 24 xahar. Il-Gvern huwa kommess li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u għawċin. U għalkemm mhux perfett, l-impenn tiegħu biex jagħmel minn Malta l-aqwa pajjiż fl-Ewropa jinħass xahar. Fi żmien li ġej nistennew aktar fosthom bit-tnaqqis fil-kontijiet tal-enerġija għan-negozji li meta meqjus ma' inizjattivi oħra se jħalli impatt pożittiv ħafna. Din is-sena il-flus li ħanitfgħu fl-ekonomija u mal-flus daqs li kieku għamilna 7 budgets daqqa, dawk kollha huma il-flus li ħankunu qegħdin nitfgħu fl-ekonomija tagħna b'deċiżjoni waħda bi pjan ċar, roadmap illi qiegħda tħalli l-effett għall-familji u għan-negozji Maltin u għawċin. Huma dawn id-deċiżjonijiet u oħrajn simili li qegħdin inislu kuraġġ kbir fost il-poplu Malti biex jaffaċċja il-ġejjieni. Għalhekk Malta ottimista. It-tieni parti tal-programm se tlaqgħana mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Ewropej. Tkellimna dwar fondi Ewropej, kif se naraw? News.mt tal-lum se jlaqgħana mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech fejn miegħu se niddiskutu il-fondi Ewropej. Nirringrazzjak Deputat Prim Ministru tal-ilqajt li sejna tagħna News.mt. Nibda bl-ewwel mistoqsija. Il-ġimgħa tnedew żewġ programmi operazzjonali. Kemm hemm fondi x'intużaw? Il-fondi ammontaw 850 miljun, però ta' min wieħed jgħid li l-ftehim li ntlaħaq mal-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea kien riżultat ta' negozjati pjuttost twal u anki jibsin. Ovvjament għal raġunijiet li l-Kummissjoni kollha prioritajiet tagħha. Min-naħa ta' pajjiżna aħna jkollna l-prioritajiet tagħna u biex isir bilanċ eventwalment jieħu ftit ta' żmien. Ta' min jgħid li aħna insistejna kif għadd nhar il-ġimgħa waqt il-launching illi Malta insistiet li l-Unjoni Ewropea anki meta tkun niġu għall-użu ta' dawn il-fondi trid tikkonsidra x'inhuma ħtiġijiet u l-bżonnijiet tal-pajjiżi membri. Fil-Kastana, ovvjament aħna għandna bżonnijiet li huma differenti minn ta' ħaddieħor, allura l-prijoritajiet tagħna ħajjiġu indirizzati b'dak il-mod. X'inhuma l-oqsma ta' priorità l-Gvern Malti fl-użu ta' dawn il-fondi u fuq liema bażi kif tfasslu dawn il-prijoritajiet dawn l-oqsma? Prioritajiet kellna tlieta u tiġa konna spjegajnihom u konna bilna mal-Unjoni Ewropea meta għamilna l-Partnership Agreement li ġie qabel l-ftehim operattiv li għamilna mal-Kummissjoni. L-ewwel priorità kienet fuq dimensjoni ekonomika fejn aħna ridna li nagħtu l-inizjattivi kollha possibbli biex ikollok ekonomija aktar kompetittiva u allokajna kważi terz ta' dal-fondi biex għandna niksbu riżultat iktar b'saħħtu fl-ekonomija. It-tieni priorità hija fuq l-ambjent u l-effiċjenza ta' riżorsi li għandna. Fuq l-ambjent allokajna madwar 200 miljun li huwa ammont sostanzjali u koll parti minnu ħajkun parti minn dit-tieni priorità ħatkun ukoll fuq il-trasport pubbliku għax dan ukoll hija xi ħaġa li nridu nindirizzaw. U għandek it-tielet priorità probabbilment l-iktar priorità sensittiva għal pajjiżna hija l-investiment fil-kapital uman. Da l-kapital uman għax hija l-iktar riżorsa, kważi l-unika riżorsa li għandu veru l-pajjiż, allura rridu investu fih iktar. Dawn il-fondi se jkunu jiffinanzjaw 100% tal-proġetti jew inkella ħajżet magħhom il-Gvern Malti? Il-Gvern iżid magħhom bej 15 u 20 jiddependi x'ikun il-proġett partikolari, però jammontaw bej 15 u 20% ġifri jekk l-Unjoni Ewropea tkun ħarġet 80 aħna nkunu ħriġna 20 jew 85 aħna nkunu ħriġna 15. Però ta' min jgħid għax rid ngħidlek anke biex nirreferi għar-risposta ta' qabel tiegħek li meta aħna konna qed naraw kif ħajġu utilizzati dawn il-fondi, tinsiex li inti għandek il-fondi nazzjonali
eventualment ikollok il-fondi li daħlin mill-programm tal-IIP li ukoll u għandek dawn il-fondi tal-Unjoni Ewropea. Hija mis sempliċement li jkollok dawn il-flus daħlin, però anke kif ħatqassamhom mingħajr ma jihtlu ġo xulxin. Allura il-management ta' dawn il-fondi u l-prioritet li jingħataw kienet waħda mill-iktar affarijiet importanti li għamilna f'dan l-eżerċizzju. Kif se tassiguraw għal fl-użu ta' dawn il-fondi? Forsi qabel kien hemm prioritajiet fuq kif se jintefqu ma imbagħad ma jintlaħqux il-miri, x'ħajsir biex ma jiġrix hekk? Dik kienet hija problema li kien hemm aħna f'das-sentej li għaddew kellna nagħmlu sforz ekstra biex fil-fatt jintefqu biex jiġu utilizzati kif suppost dawn il-flus. Kellna madwar 200 miljun meta tħanna fil-gvern. Aħna qed nikkreaw l-infrastruttura kollha biex żgur naraw li dawn il-fondi utilizzati b'mod li aħna ridna li jiġu utilizzati b'dawk il-prioritajiet li jkun hemm il-sistemi kollha li jaraw li qed nimxu skont il-governanza neċessarja kif ukoll għandna l-istrutturi li aħna qed għandna diversi anke fil-Ministeru tiegħi stess qed jara li it-timelines li nkunu tajna qed jintleħqu. Allura aħna ottimisti li fil-fatt ħajkonna programm li ħanwettquh kif suppost. U dan kollu wasalna għall-aħħar mistoqsija, kif il-fondi, dawn il-fondi Ewropej għas-sin 2014 sal-2020 ħajbenefikaw minnhom l-Awċin ukoll? Fil-fatt din hija mistoqsija importanti għax aħna allokajna 10% tal-fondi kollha li ju direttament iridu jiġu jintefqu f'Għawdex. Allora daw ovvjament ħajindirizzaw il-bżonnijiet ħtiġijiet ta' Għawdex innifsu u anki mbagħad jigwadanja Għawdex anki bħala multiplier effect. Ta' min jgħid ukoll li aħna meta konna qed naraw il-bżonnijiet kollha ħtiġijiet kollha tal-pajjiż, kemm Malta u kemm kif ukoll ta' Għawdex konna qed naraw mhux il-bżonnijiet li għandna b'mod immedjat, però anke konna qed naħsbu f'ġenerazzjonijiet futuri. Fil-fatt, waħda mill-affarijiet li aħna ridna li nagħmlu proġetti li nieħdu inizjattiva li eventwalment jigwadanjaw mhux aħna biss mhux il-ġenerazzjoni qed ngħixu llum anke l-ġenerazzjonijiet li ġejjin warajna. Ringrazzjak Deputat Prim Ministru tal-li lqajt l-istedina tagħna u ringrazzjaw ukoll it-telespettaturi kollha ta' News.mt tal-li kuntu magħna. Grazzi. Huwa importanti li tagħmlu kuntatt magħna sabiex aħna nkunu nistgħu naħdmu fuq dawk l-istejri li l-aktar illi jinteressawkom. Infakarkom illi dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube u għandna wkoll paġna Facebook. Ma fadalli xejn għar li nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba.